Il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri qed ikaxkru saqajhom biex jevitaw l-inevitabbli billi jirrifjutaw li jirriżenjaw mill-kabinett. Dan intqal fl-editorjal tal-Gazzetta Malta Today kif intqal li nofs apoloġija sforzata u reżistenza qawwija wara li sar magħruf l-iskandlu ta' Amanda Muscat ċertament mhux tinżel tajjeb mal-poplu partikolarment wara li l-Kumitat tal-Standards approva b'mod unanimu r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fost oħrajn illi dawn abbużaw. L-editur spjega illi Muscat ingħatat eluf ta' euro f'konsulenza sempliċement għax kienet is-sieħba ta' Clayton Bartolo war minn hekk ma kienitx qed twettaq xogħol irkjest imma baqgħet tagħmel xogħol ta' segretarja privata tal-Ministru. Dan ifisser, skont l-editur, illi il-promotion kienet biss intiża biex tiżdidel għall-paga. U insista li dan l-aġir ma jista' jkun qatt skużabbli u l-fatt li ż-żewġ ministri qed jippruvaw ifarfru l-ħtija tagħhom hija mhux biss patetika imma insult lejn l-intelligenza tal-poplu. L-editorjal tal-Malta Today spjega li f'dawn iċ-ċirkustanzi il-Prim Ministru Robert Abela m'għandu ebda għażla ħlief li jkeċċihom il-barra u nuqqas ta' ħeġġa biex iwettaq dan qed jesponi degradazzjoni morali tal-Gvern tal-Labor. L-editur sostna li minflok xi ħadd qed jerfa' responsabilità fih dan il-Partit Laburista qed jippruvaw jiddevjaw l-attenzjoni fuq il-Partit Nazzjonalista b'attakki deskritti bħala patetiċi intiżi biex iħawdu l-imħuħ. Dan fil-waqt li ntqali li jekk verament hemm min mhux qed jippreżenta ruħu x-xogħol mal-Gvern mill-membri parlamentari għandu jkun hemm bidla fil-policy biex kull deputat ikollu pożizzjoni parlamentari full-time. Għallaqstant, l-editur spjega il minflok jipprova jħawat l-imħuħ il-Gvern tal-Labor għandu bżonn jerfa' responsabbiltà imma minflok qed jippretendi li l-poplu jala għajneħ quddiem abbuż sfaċċat.